Iż-żagħżugħ ribellu patriott li s-senfemtu dwar il-valur dekadenti u l-prinċipi issa imerrija tal-kavallieri. Dak li wedu fil-bidu donnu ntesa u l-ġens jinsab xeban bimġibidhom. Il-poplu huwa fqir makus. Għalkemm wedu t-tiba, il-kavallieri temmu fl-elt u bosta minnhom sar jafu sew il-ħajja ta' xalar, ġid u lussu. Mhux billi jitqabdu il-ġejjeż fuq swarna, mhux billi nisimgħu il-niebel minn djarna, mhux billi jirbaħna u l-għadu ħarbatna, l-niesna qatlulna, l-uliedna serqulna, intelfa għalina li ngħixu miċħuda, ir-rebħa xebbana għad jaxu mikduda. Għax ħadu lejla ma tlef bajnejhom u lejn is-salib lef flus b'għadejhom il-qadar id-deta nisel min għareb. Għax ħadu lejn surtom kemm burija għarrab kif ir-reba spaw medija temet kull ġiba u ruħhom tikbillem ġraja dem. L-biesi tal-asel fil-ġilwa għaddisa il-bablu jaf jazel u mux billi bnejtu għabiltu sal-plejtu biknejja sessuali min ton fuq rabħali dan kollu fuq darna tal-lava fuq toro konnana li bdejna lill-ordni mit-toro biex jisab il-deret bardevija maqbula waħidkom bot mil-fija nsejtu David il-ħalfa fl-ewwel jiem biex jisab utroni tal-kawdija intemmet il-mina rumerija il-ġili tajnikom issa qed jintem Ir-raġel